Daniel Mizzi ta' 37 sena inżamm arrestat wara li fil-qorti ċaħad l-akkużi li ipprova joqtol lil Pprova li għandu 26 sena b'daqqiet ta' sikkina. Każ li seħħ fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu għal ħabta ta' 3 fit-triq ir-rebbija Għaxaq. Mizzi li huwa residenti Għaxaq kien akkużat li ta' numru ta' daqqiet ta' sikkina lil Pprova biħsieb li joqtlu. Fil-fatt il-vittma ittieħed l-istarma tardej għal kura u ġie iċċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji. U qed jiġi akkużat ukoll li kiser il-paċi pubblika, għeddet lil ħaddieħor u ġar sikkina. Fl-ewwel każ li semgħet il-Qorti din is-sena l-akkużat ċaħad l-akkużi kontrih iżda ma talabx il-libertà provisorja. Il-maġistrat semgħet fil-Qorti li Mizzi m'għandux impjieg u li għandu il-vizzju tad-droga. Kien għalhekk li id-direttur tal-ħabs intalab jipprovdi eżami mediku tal-akkużat biex jekk jinstab pożittiv għad-droga jipprovdilu l-għajnuna neċessarja biex sakemm ikun fil-faċilità korrettiva ta' Kordin jeleb dan il-vizzju. Kit Gravina, residenti il-Furjana, ġie akkużat li ħebb għal sit restorant u erbà uffiċjali tal-Pulizija u li ikkaġuna ġrieħi ħfief fuq uffiċjal minnhom. Gravina qed jiġi akkużat ukoll li m'obdiex l-ordnijiet tal-Pulizija li jeddidhom filwaqt li kiser il-paċi pubblika. Bil-każ seħħ fis-sigħat bikrin ta' 2 filgħodu għal ħabta ta' satejn fi-triq l-Arċisqof il-Belt Valletta. Bl-akkużat kellu argument ma' Vincenzo Manganiello għaliex ma ħallihx jidħol fir-restorant tiegħu li kien magħluq għall-klijenti biex jaqdi l-bżonnijiet tiegħu. Bl-akkużat ammetta l-akkużi miġġuba kontrih, bid-difiża titlob fil-qorti biex qabel jingħata is-sentenza issir rapport preliminari. L-avukati difensuri talbu li l-akkużat jingħata il-ħelsien mill-arrest u biex ir-rapport jitħejja mill-uffiċjal li jagħmel supervizjoni tal-akkużat waqt li jkun fuq libertà proviżorja. Bil-prosekuzzjoni oġġezzjonat għal ħelsien mill-arrest u talbet li sit il-ħanut jingħata protezzjoni. Bil-maġistrat laqet it-talba tad-difiża bl-akkużat ingħata l-ħelsien mill-arrest fuq garanzija personali ta' 10,000 euro u fuq numru ta' kundizzjonijiet.